Matul il-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa, il-pulizija arrestat 49 persuna li kienu qed jgħixu b'mod illegali f'pajjiżna. Dan sar waqt operazzjoni fuq skala kbira li saret fil-Marsa li bdiet għal ħabta ta' 11:30 ta' filgħaxija u li damet sal-4 ta' filgħodu. Din l-operazzjoni li inizjalment involvi trejda droga saret fuq żewġ remissi fi triq il-Ġerrejja u triq is-Serkin u wkoll f'diversi postijiet fl-akwati tal-Korsa ta' Żwiemel. One News kien l-ewwel fuq il-post u ħareġ din l-istorja b'mod esklusiv fuq is-sit one.com.mt. Waqt ir-rejd ta' droga fl-ewwel remissa kien hemm żewġ tirġiel Malti u Niġerjan li kif indunaw bil-pulizija ippruvaw jaħarbu. Wieħed minnhom saħansitra qabeż minn għoli ta' madwar sularu nofs, imma minkejja dan il-pulizija rnexxilhom jaqbdu liż-żewġ persuni u arrestawhom minnu fih. Hawnhekk saret fiċċija li r-riżultat f'230 qartas kokaina, 145 qartas eroina u 32 qartas kannabis kollha lesti f'boros żgħar biex jinbiegħu. Instabu wkoll 2000 euro fi flus kontanti. Fit-tieni remissa l-pulizija arrestat żewġ persuni oħra mill-Ghana. Hawnhekk instabu 9 kilo kannabis u numru konsiderevoli ta' qratas tal-kannabis lesti wkoll biex jinbiegħu. Instabu wkoll 2000 euro oħra fi flus kontanti. Minn dawn iż-żewġ remissi, il-pulizija elevat ukoll diversi mobiles, apparat ta' kameras tas-sigurtà u kif ukoll oġġetti oħra brabta ma' traffikar ta' droga. Dwar din is-sejba ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Caroline Farrugia Frendo li qed tmexxi inkjesta maġisterjali. Il-pulizija qalet ukoll li f'din l-operazzjoni żewġ pulizija weġġew ħafif wara li sfronda bihom taraġ u ttieħdu l-isptar u ma ġew irrilaxxati l-ġimgħa filgħodu. Intant l-operazzjoni mid-diversi taqsimiet tal-pulizija imbagħad issuktat brabta ma' immigrazzjoni irregolari. Fl-ispezzjonijiet li saru f'diversi postijiet fl-akwati tal-Korsa ta' Żwiemel instabu 49 persuna li kienu qegħdin jgħixu Malta legalment. Dawn ġew arrestati u minnu fih beda l-proċess biex dawn ma jibqgħux f'pajjiżna. Din l-operazzjoni involvit ukoll diversi taqsimiet mill-korp tal-Pulizija e kif kien hemm madwar 150 uffiċjal tal-Pulizija, dan flimkien uffiċjali tas-servizzi tad-detenzjoni, membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku mill-Isptar Mater Dei. Intant fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri osserva li dan kien ir-raba' rejd fi ftit jiem kontra l-immigrazzjoni irregolari u kiteb li immedjatament beda l-proċess biex dawn l-immigranti irregolari jiġu ritornati lejn il-pajjiż tal-oriġini tagħhom. Għal ukoll li matul dawn l-ispezzjonijiet ġew siġillati proprjetajiet u nqata' servizz tad-dawl u l-ilma. Il-Ministru Camilleri nota wkoll li dawn ir-rejds qed isiru bħala parti minn pjan tal-awtoritajiet li permezz tiegħu qed tiġi indirizzata l-immigrazzjoni irregolari. Dan qed isir anke bi strateġija mibnija fuq il-prevenzjoni, ir-ritorn u rilokazzjoni. Il-Ministru Camilleri qal li b'dawn l-azzjonijiet qed jintbagħat messaġġ ċar u sod li Malta mhix miftuħa għal dawk li ma josservawx il-liġi. U għazit jgħid li fil-ġimgħat li ġejjin din il-ħidma se tissokta u tissaħħaħ u se jkomplu jsiru operazzjonijiet simili f'pajjiżna.